Fl-ewwel kwart tas-sena 2017 pajjiżna għamel tkabbir ekonomiku ta' 4.2%, id-doppju tar-rata ta' tkabbir fiż-żona euro. Andament ekonomiku pożittiv illi kompla għaddejtu l-ewwel 4 xhur ta' din is-sena. Tant li skont l-Aġenzija tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, f'April tal-ħwienet kellhom żieda ta' 4.2% fil-bejgħ u l-produzzjoni fil-fabbriki żdiedet bi 3.6%. Riżultati li fi kliem il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna jikkonfermaw kif l-ekonomija kompli għaddejja anki fl-aħħar xahar ta' kampanja elettorali. U naħseb illi kull min ivvota fl-elezzjoni ivvota kif ivvota fuq dan il-punt illi ma jixtiequx li dan is-suċċess jieqaf. Jiġifieri dawk l-għajdut illi għax hemmhekk u għax hemm jista' jkollna kriżi jista' jkun. Dak kollu kien tbeżżieħ illi l-elettorat ma tax kasu. Anzi, għal-kontrarju, qal jiena dan huwa biss tbeżżieħ u m'hemm xejn sostanzjali. Minkejja l-andament ekonomiku pożittiv li qabad pajjiżna, xorta qed naffaċċjaw diversi sfidi fosthom dik tax-xogħol. Ironikament, il-problema mhux li insibu x-xogħol għan-nies, imma li min jħaddem isib in-nies għax-xogħol. Dik hija r-realtà. U jekk aħna ma nsolvuhiex fis-sens li ma nagħmluhiex faċli illi jsibu n-nies, speċjalment billi nitrenjaw nies biex jaddattaw ruħhom għal jobs il-ġodda. Kif ukoll ikonna nagħmluha faċli għal barranin illi fejn ma jinstabux Maltin jieħdu il-post. Il-Ministru Edward Scicluna qal li l-għanewlieni tal-Gvern huwa li l-ġid ekonomiku li jagħmel pajjiżna jkompli jitqassam aħjar bejn kulħadd fil-budget li se jiġi ppreżentat lejn l-aħħar ta' din is-sena. F'dak li huma ekonomija nistennew li tibqa' b'dan ir-ritmu. F'dak li huma finanzi, issa noqogħdu bil-qiegħda nippjanaw il-budget fid-dettall għaliex il-qafas lestejnieh, imma l-ewwel nett l-ikbar u ġeħtara salina mill-Ministeru tal-Finanzi huwa li l-Ministri tbidlu mhux il-persuna, imma l-Ministeri minn biċċiet marru lem u biċċa aħna rridu narġgħu issa nirriformulaw l-estimi tal-Gvern biex ikunu adattati issa għall-leġislatura l-ġdida l-mod kif il-Ministeri issa ġew imqasma. Imma dan huwa challenge li aħna mdorrijin nieħdu kasu ġifieri.